biex nilabu tal-ħanut. Kemm kienet faċli din logħba qabel ja ħasra, konna narmaw bank jew mejda, oġġetti u ta' parsi tal-ħanut. Illum jekk vera tittilab tal-ħanut, trid tieħu ħsieb l-iġene, il-liċenzji, it-tassazzjoni, is-sigurtà soċjali, il-prodotti li tbieħ, id-dati fuq il-pakketti, trid tkun kapaċi tikkompeti u tagħti servizz dejjem aħjar, trid timxi max-xejriet il-ġodda fl-infiq tal-konsumatur. Nagħtu każ vera trid tiftaħ ħanut. X'suppost tagħmel qabel? L-ewwel trid tistaqsi lilek innifsek jekk għandekx l-enerġija u l-grinta li tidħol għaliha. X'għandek fil-karattru tiegħek u f'ħajtek li jista' jgħinek u x'jista' jtelfek. Jekk se tiftaħ ħanut bħalma diġà hemm, ara jekk hux se jkollok biżżejjed qlieħ u jekk se tiftaħ ħanut li m'hemmx ieħor bħalu, ara għaliex qatt m'hemmx ieħor bħalu. Trid tara minn fejn se tixtri u kemm se jiġik u kemm se tbieħu. Tista' tmur kors, tistaqsi parir u tista' anke taċċetta li se titgħallem xi ftit jew wisq mill-iżbalji tiegħek stess. Trid tifhem kif se tattira l-klijent u kif se żommu lejali lejk. Imma minkejja d-diffikultajiet kollha, xejn donnu mhu jżomm lil xi 500 persuna fis-sena milli jiftu ħanut ġdid hawn Malta. Tal-ikel, tax-xorb, ħaxix u frott, laħam, ħut, ħobs, ħlewwiet, anke ta' taħlita minn kollox. Min ibiħ il-karozzi l-muturi, min il-parts u l-aċċessorji, min għandu spiżerija, ħanut taż-żeba, forn, tal-laħam, bażar, min jispeċjalizza f'xi magni, min ibiħ is-sigaretti u min il-mediċinali, kosmetika, toiletries, drab, wejjeġ, żraben, amara, elettronika, kotba u gazzetti, stationery, computers, apparat tar-ritratti, luċċalijiet, twapet, arloġġi, deb, prodotti tal-isport jew tal-camping, ġugarelli, ikel tal-annimali, souvenirs u crafts, oġġetti second hand u min fetaħ ħanut żgħir bħal kiosk u min fetaħ supermarket u min ġorra ħal stess u min marġa ċentru kummerċjali u min fetaħ self-service u min iserviku. Min rama fis-suq u min rama b'xi van. Imma dal-aħħar hemm anke min fetaħ ħanut mod ieħor kompletament differenti. Kif? Ħanut li la trid is-suq u laqqas timxi biex tasal għalih, li la jagħlaq u laqqas jiftaħ, li ma jservik ħadd, li la żgħir u laqqas hu kbir. Ħanut virtwali, ħanut fuq l-internet. Il-kumpanija AC Nielsen, famuża l-istħarriġ dwar il-konsum, dal-aħħar ipprovat tara x'qed jiġri f'dal-ħwienet moderni. Intervistat iktar minn 21,000 persuna mid-dinja kollha biex tara l-kif u l-kome qed jużaw l-internet biex jixtru. Jidher li s-suq s'issa l-iktar li hu żviluppat huwa fl-Ewropa u fl-Amerika ta' fuq, bil-Ġermanja, l-Awstrija u l-Ingilterra l-iktar pajjiżi avvanzati. Kważi kull min jaf juża l-internet f'dal-pajjiżi laħaq xtara xi ħaġa minn fuqu. Jidher ukoll li x-xiri bl-internet qed dejjem jiżdied u l-iktar oġġetti li jinxtraw permezz tal-internet huma l-kotba, il-videos u d-DVDs, jew l-logħob tal-kompjuter, biljetti tal-ajruplan u ħwejjeġ, aċċessorji jew żraben. Kif taħdem l-affari? Faċli, tixel il-kompjuter, taqbad mal-internet, tidħol fis-sit, tara xi trid, iddaħħal id-dettalji tiegħek, tordna u tħallas meta jasal l-oġġett. Isek qed tmur tal-ħanut, imma minflok tal-ħanut jiġi għandek id-dar tiegħek u jekk mhux fuq ħoġrok.